Id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista iħaddan il-politika fejn fiha iddeskriva l-ħaddiema barranin f'pajjiżna bħala ta' tkexkix u ikkonferma dan f'kollegament telefoniku waqt il-programm ta' Endru Azzopardi fejn propju ġie mistoqsi dwar id-dikjerazzjoni deskritti bħala perikolużi minn bosta. Dina l-politika tal-Partit Nazzjonalista mhux Adrian Delija. Fil-fatt Delija ġie mistoqsi wkoll dwar liema ħaddiema barranin ineħħi l-ewwel minn pajjiżna u sansitra qal li ma jiddejjaqx li konna inqas carers fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Min fejn bl-ekonomija li għandna llum, bid-diżinn ekonomiku li għandna llum, sakemm mhux se toħorġu b'xi diżinn ekonomiku ġdid u allura tinkun naf x'inhu da. Dawn in-numri diżinn ekonomiku ġdid. Għajdum ġej, x'inhu da diżinn ekonomiku? Ġifieri li ma jkollniex daqshekk nies jaqasmu l-ikel, li konna nqas carers, li konna Laqas kelma ħażina, laqas kelma ħażina. Bosta fil-medja soċjali ikkritikaw il-politika populista u tal-lemin estrem tal-Partit Nazzjonalista dwar il-barranin fostna. Fosthom kien hemm David Spitali Ġinġel li serva f'bosta amministrazzjonijiet tal-Gvern. Ġinġel qal li din in-narrattiva ivvelenuża u xenofobika waqt li tqarraq dwar ir-realtà ta' pajjiżna. Sostna kif Malta għandha bżonn il-ħaddiema barranin f'setturi tant importanti hekk kif bħal pajjiżi oħrajn żviluppati għandna nuqqas ta' ħaddiema f'xogħlijiet li l-Maltin ma jridux jagħmluhom. Sattant dwar dan il-Kap Nazzjonalista Alex Borg baqa' ma lissen l-ebda kelma hekk kif persuni qribu sostnu kif l-istrateġista tal-Partit Nazzjonalista qed jippruvaw iżommu lil Borg lura kemm jista' jkun milli jitkellem. Fil-fatt u mifhum l-istrateġija hi li filwaqt li ħallu l-Delija imexxi l-qudiem il-politika tal-partit u jitkellemu, Alex Borg jidher biss fil-pubbliku f'attivitajiet l-aktar soċjali u dawk biss ta' ħdud. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara li kull darba li kien qed jitkellem Borg jispiċċa jaxxaqa.